Is-siġillat ir-raba minn 5 ftehimiet kollettivi li se joffri kundizzjonijiet u inċentivi aħjar lil ħaddiema tal-Air Malta. Il-ftehim is-siġillat ser jorqod lil ħaddiema li jagħmlu xogħol amministrattiv u klerikali fi ħdan il-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Il-ftehim li ġie ffirmat it-tlieta wara nofsinhar ifisser li l-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta ikkonkludiet il-ftehimiet mal-unions kollha ardak mal-Assoċjazzjoni tal-Piloti li għadet tirreżisti l-bidliet proposti fil-kundizzjonijiet tax-xogħol minkejja żieda fis-salarju tagħhom. Matul l-iffirmar is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union qal il-ftehim kollettiv il-ġdid jagħti lil ħaddiema stabilità u serħan tal-moħħ għal 5 snin li ġejjin. Huwa qal li l-ftehim ġie approvat minn 88% tal-ħaddiema rappreżentanti mill-General Workers Union fl-Air Malta. Fl-aħħar ġimgħat tas-sena li għaddiet, il-kumpanija Air Malta ffirmat numru ta' ftehimiet kollettivi oħrajn li minnhom se jibbenefikaw il-ħaddiema tal-Air Malta, fosthom dawk tal-cabin crew, tal-inġiniera u tar-rampa. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi sostna li huwa essenzjali l-linja tal-ajru tagħlaq il-ftehimiet kollettivi kollha biex tkun assigurata l-paċi industrijali għal 5 snin li ġejjin. Huwa spjega fejn waslu diskussjonijiet mal-Union tal-Piloti l-ALPA li ġiet ippreżentata bil-pakkett finali. Illum il-Gvern u anki l-Air Malta komunikat mal-ALPA li l-offerta tagħna bħala Air Malta hija dik finali. Offrejna inċentivi ġenerużi biex il-pilot community jkun jistgħu jaqilgħu iktar flus, biex ikun hemm iktar promotions minn first officers għal kaptana kif il-kumpanija tikber u biex nibnu wkoll fuq il-collective agreement fuq l-agreement ta' August 2016 li kien ibbażat fuq it-take home pay, ibbażat fuq il-LIASA Flight Time Regulations ta' aktar flessibilità u l-Early Retirement Scheme ukoll.